Mill-2013 ta' Settembru li għadda 14,000 persuna ġew imħarka minħabba li Pejpu f'postijiet pubbliċi. Din l-informazzjoni ħarġet fit tweġiba parlamentari mill-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia. Dan fil-waqt li l-2015 kienet l-inqas sena li ġew imħarka nies minħabba li Pejpu f'post pubbliku. Bin-numru ta' persuni mħarka maduda fl-imkien snin 2017 u 2018 ammontaw għal ftit aktar minn 7,000. Kien fl-2013 li daħlet il-projbizzjoni fejn minn beda jqabbad sigarett f'post pubbliku seta' jiġi mħarrek. Fil-bidu tal-2017 daħlet ukoll il-projbizzjoni tat-tipjib f'karozzi fejn ikun hemm anke tfal passiġġiera. L-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa tisma' li sal-2035 kull sena 24 miljun ruħ se jkunu instabilhom kanċer. U stmat li nofs dawn il-każijiet se jiġu minħabba fatturi tal-istil ta' ħajja, fosthom it-tipjib. Idħol fuq hawn.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq Hawn permezz ta' Hawn Play.